Niżviluppaw l-ekonomija l-ħadra f'Malta kienet it-tema ta' konferenza nazzjonali organizzata mill-Emcast. Kienet l-ewwel konferenza dwar din it-tema fil-kulleġġ għall-arti, xjenza u teknoloġija, konferenza li fetħet diskussjoni dwar suġġetti u aspetti varji. Fosthom il-bżonn ta' riċerka, mezzi kif tista' titnaqqas il-konġestjoni ta' traffiku u l-ħolqien ta' impjiegi ġodda fil-konservazzjoni tal-ambjent. Il-Ministru għall-Ambjent Leo Brincat indirizza din il-konferenza għal sa din is-sena pajjiżna se jkollu l-viżjoni, l-istrateġija u l-pjantazzjoni rigward l-ekonomija l-ħadra. Filwaqt li rikonoxxa tkabbir ekonomiku li qed jesperjenza pajjiżna, saħaq fuq l-importanza li l-ekonomija l-ħadra ikollha sehem fil-proċess ta' trasformazzjoni li l-ekonomija għandha bżonn. Dan sabiex ikollna ekonomija Maltija li tkun kapaċi taffaċċja l-isfidi tal-futur b'soluzzjonijiet ġodda. Il-proċess lejn politika dwar l-ekonomija l-ħadra diġà beda, dan permezz ta' konsultazzjonijiet intensivi u kuntatti barra mill-pajjiż biex prattiċi li jsiru f'diversi pajjiżi jkunu attwati anke f'pajjiżna. Il-Ministru qal li se jkunu aġġornati l-istatistiċi biex ikun determinat kemm huwa kbir is-settur l-aħdar u l-kontribuzzjoni tiegħu lejn l-ekonomija. Brincat saħaq fuq l-importanza li s-settur privat jersaq il-qoddim u jagħti suġġerimenti tiegħu fit-tfassil tal-politika. Leo Brincat temm jgħid li la darba din l-istrateġija tkun adottata u implementata, pajjiż għandu ħafna x'joffri f'dan ir-rigward kemm issa u fil-futur.